Matul il-ġurnata tas-Sibt saret l-inizjattiva ta' Radio 101 għall-Loti tad-Demm. Din l-inizjattiva hija parti mill-maratona li eventwalment issir f'Settembru u li daħlet fis-sitt edizzjoni tagħha. Din l-inizjattiva bdiet mill-preżentatur fuq Radio 101 George Gallia. George Gallia spjegalna kif il-mira kienet li matul il-maratona tal-lum jinġabru 50 borza demm, mira li ntlaħqet u nqabżet. Illum kien ġurnata oħra verament pożittiva nistgħu ngħidu f'dawn id-diversità inizjattivi li jsiru f'Radio 101 biex ninġabar id-demm, m'hemmx fejn ngħidu ħafna jkunu dawk li huma talbiet li jsiru matul is-sena. Anke reċentement kien hemm talba partikolari, però aħna nistgħu ngħidu li kull 4 xhur qed issir din inizjattiva. U għallum ukoll għal darba oħra kellna turnout verament tajjeb, pratikament nistgħu ngħidu li kellna madwar 63 s'issa l-mezz kif nagħmlu dan il-filmat, 63 ruħi li ġew biex jagħtu d-demm u dik kienet xi ħaġa verament pożittiva. U nirringrazzjaw lis-semmija u t-telespettaturi tagħna. Otjiet importanti li jistgħu isalvaw ħajja.